It-8 ta' Mejju u l-Jum Dinji tat-Tajr Migratorju jew kif nafuhom aħjar l-għasafar tal-passa. Biex jimmarkaw dan il-jum l-organizzazzjoni BirdLife għamlet xandira fuq Facebook mir-Riserva Naturali tal-Għadira. Matul din ix-xandira membri ta' BirdLife għamlu sessjoni ta' ringing tal-għasafar tal-passa. F'dan il-proċess l-għasafar jitpoġġilhom ċurkett li jgħin fil-monitoraġġ tal-movimenti ta' dawn l-għasafar. Iċ-ċurkett hu magħmul minn materjal ħafif ħafna u fih numru uniku li hu marbut mal-għasfur, kif ukoll indirizz li jintuża f'każ li l-għasfur jinstab x'imkien ħalli jkun jista' jsir rapport dwaru. Fost l-għasafar li sarilhom iċ-ċurkett f'dan il-proċess kien hemm violin safrani, violin ħadrani u zanzarell. Bħalissa BirdLife għaddejja b'kampanja msejħa On the Move li għandha lan li tqajjem aktar kuxjenza dwar l-għasafar li jgħaddu minn pajjiżna u li permezz tagħha il-pubbliku mħeġġeġ josserva u jgawdi dawn l-għasafar. F'pajjiżna l-aktar numru ta' għasafar li naraw huma fil-fatt għasafar migratorji.